Mill-ewwel ta' Lulju l-festi tal-qaddisin fil-Bliet u Rħula Maltin se jibdew ikunu ċċelebrati b'qudiesa solenni u pellegrinaġġ mat-toroq akkumpanjati mill-banet lokali. Ħabbret dan f'setta direttivi l-Arċidjoċesi ta' Malta fejn qalet ukoll li dawk il-festi li diġà għaddew ser tinstab ġurnata alternattiva għalihom. L-Isqfijiet ta' Malta qalu li l-istatwa għandha tinħareġ min-niċċa b'mod privat f'ġurnata li jażel il-kappillan mhux aktar kmieni minn jumejn qabel ma tkun se tiġi ċċelebrata il-festa. Id-dħul tal-vara lura fin-niċċa għandu jsir b'mod privat sa mhux aktar tard minn jumejn wara l-festa. Il-Knisja minn ġewwa tista' tkun armata b'mod modest u m'għandux isir armar aktar milli jsir is-soltu. It-tiżjin tal-Knisja minn barra u t-toroq jista' jsir sakemm il-parroċċa ma tidħolx għal spejjeż biex dan isir. Da ma jgħoddx għall-armar neċessarju li ntuża biex isir it-talb. Għal din is-sena fil-pellegrinaġġ għandhom jiġu mistiedna jipparteċipaw il-banet lokali kollha marbuta ma' dik il-festa fejn għandhom jindaqqu n-nijiet jew marċi marbuta mal-qaddis jew qaddisa. Ma jistax jindaq l-ebda marċ brijuż. Id-data tal-festa għandha tiġi ċċelebrata bħas-soltu filwaqt li dawk li ġa għaddew għandhom isibu ġurnata oħra li fiha jiċċelebraw il-festa. M'għandix tintgħażel id-data tal-14 ta' Settembru għax fiha se jkun qed isir pellegrinaġġ djoċesan immexxi minn Monsinjur Arċisqof Bixbija Għażiża tal-Kurċifies meqjuma fil-Knisja ta' Ġiesu il-Belt Valletta. F'każ ta' pellegrinaġġ jistgħu jieħdu sehem il-fratellanzi, l-abbatini bl-akkolti, ċensier, kruċifru anke r-relikwa. It-tur tal-purċissjoni m'għandix iddum aktar minn sagħtejn. Dawn il-miżuri jibqgħu fis-seħħ sal-21 ta' Diċembru. Dan sar wara l-isqfijiet innutaw li l-awtoritajiet tas-saħħa u dawk governattivi qed jindikaw li jistgħu jsiru attivitajiet tal-massa b'ċertu direttivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.